Konferma tal-ħidma kbira li saret fl-aħħar xhur, mhux biss biex jitwassal il-messaġġ li l-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja fin-nies u fil-pajjiż, iżda wkoll bl-ammont kbir ta' proposti li qed joħroġ il-partit b'mod regolari. Bl-aħħar stħarriġ ippubblikat mit-Times juri li l-Partit Nazzjonalista żied fl-appoġġ. Is-servej juri x-xif ta' 6 punti perċentwali skont dan l-aħħar stħarriġ il-Partit Nazzjonalista għandu 44.9% tal-appoġġ mill-votanti. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista kompla jnaqqas. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq li l-bidla fin-numri tas sondaġġi seħħet għal diversi raġunijiet, fosthom għaliex il-poplu xeba bir-rabtiet li għandu l-Gvern Laburista mal-kriminalità, għaliex irid li Malta ma tibqax titlef ir-reputazzjoni tagħha billi tibqa' fuq il-lista l-griża, għaliex qed jara l-ħsara vera li tħallit issir fl-istituzzjonijiet, għaliex xeba jgħix f'kultura ta' xejn mhu xejn, għaliex irid jara bilanċ bejn l-ekonomija u l-ambjent u għaliex inkwetat mid-dejn insostenibbli li issa għandu pajjiżna. Dan is-servej huwa servej illi jimlina kuraġġ kbir għaliex huwa evidenti illi mhux biss dak li qed naħdmu u dak li qegħdin nagħmlu qiegħed jasal iktar għand in-nies, imma wkoll illi l-poplu qiegħed jagħti każ u qiegħed jirrispondi għar-realtajiet illi dan il-pajjiż għaddej minnu. L-istħarriġ sar mill-grupp Esprimi fost sampil ta' 600 persuna matul ix-xahar ta' Awwissu. Interessanti l-fatt li kważi kwart ta' dawk li ġew intervistati ma xtaqux juru l-intenzjoni tal-vot tagħhom jew saħansitra qalu li mhux ser jivvutaw.